Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ Imbuċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħlijiet tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Wayne Flask li huwa kittib, traduttur u blogger. Inwieled fl-1982 l-ewwel xogħol tiegħu kien bħala ġurnalist tal-mużika. Fl-2015 kellu l-ewwel xogħol tiegħu fit-Teatru Manwel bid-dram Sibna iż-Żejt, dirett minn Sean Buħaġar. L-ewwel romanz tiegħu, Kapitali, ġie ippubblikat is-sena li għaddiet. Però issa ngħaddu għal qari tas-silta. Supposti li sija li tħalt il-Parlament, imma xi purtani, Għas jiġi l-lider li wieħed li se jitfana fuq paga skont kemm nattendu, aħseb wara għandi xi murjien insaħħa nissiġġu f'dik ir-riħa taħluq. Dawn l-aħħar ftit ġimgħat qed tiġi boring l-affari. Il-kummedji tal-health eating l-istejnija fl-aħħar. Logo, brochures, action plan imbażwar, xi żewġ down payments, issa fidej id-dipartiment, sakemm ma spiċċax fil-bir ta' skiken. Imma l-Parlament għazza xi dwejjaq. Il-nazzjonalisti qabdu ma' Konrad Bizzi, minna li jom se jirbħu għabieħ, u kull nofs ta' kelma li tgħid fil-Parlament jibdew jgħidu Panama jew jitilqu lem. Ishom tfal żgħar jilagħbu kordin. Darba minnhom għam xi nofs Skozz ieħor minn tagħhom, xi Peter xi ħaġa. Ieħor minn dawk tas-serje bi bħali, ixejjer il-karti u jaħmar u jgħajjat dwar trasparenza u x'naf jien. Kulħadd jinjorah. Korruzzjoni, Panama, moralità u morru tmejlu. Ħanejdilkom jien fejn il-moralità. Ħanara. Xejden. Resa aktar qribi, wiċċu miksi materja qisu splużjoni f'fabbrika tal-jogurt. Il-bqija b'marki ħomor ta' ponot li tkaħlu fil-ġmil ta' wiċċ li għandu qudiemi. Attentissimu li ma mmislux xi musmar u ninħasel materja, dawwartlu rasu kemm bidejja. Saf doppju tangwanti, hekk kif ir-riħa tara li kienet ħirġa minn taħt tabtu għodda tfit lid-dawl. Normali da żmien sinjura. Kemm għandek żmien 15? 16. Normali ta' ara, ħantik dawn. Ettila kif ħarbixt ditta ta' pilloli kontra l-ponot fuq il-karta l-blu. Ħuda mal 3 ġimgħat, jekk ma tarax kambjament, erġej jarani. Konċert li se nerġa' narah għax daw il-pilloli ma jagħmlu assolutament xejn. Il-ponot u l-materja għandek sa 25 sena għaddej bihom u bir-rata li għaddej biha se tkun għadek għażeb. Min 40 sena lem kollu tiegħek biex tiżżewweġ. Tgħid ngħidu biex inaqqas iċ-ċikkolata. Aħjar le, għax il-monfar ma jtuni commission tajba fuqhom dawn u nfajjar kaxxi sħaħ minnhom qabel nirreferi l-klient għand dermatologu. Nibatu għand staffraġġ li jista' drajtu u naf żgur Alla li se jfaqqa 4 kaxxi oħra b'aktar pirmli. Ok, grazzi dott, x'nafek? 25 kollox. Żejda ħafna dik il-kollox imma m'hemmx tagħmel. Isma' Dr. Borġ daret lejha l-om bil-50 euro f'idejha. Forsi tista' tajni? Iva li mela le. It-tifla se tiżżewweġ daqt u l-bank mhux ittiha biex tissellef. Ħażin. Taħdem it-tifla imma le? Iva, xogħol għandha kieku imma Marija ma smewit il-prezzijiet. Biċċaflet ħalaxa qed jitolbu 190 tiegħu. Hekk jiġri iva. Naħseb l-aġenti qed jaraw kbir. Allura jienu r-raġel qed naħsbu biex naqsmu d-dar u ntellgħu penthouse u jitieħu s-solar ta' fuq. Rajta hija. Tista' tagħmel hekk iva mela, imma jien kif nista' ngħinek sew, sinjura? Għax għandu jkun in-naħa tagħna ma tistax ittella. Fejn toqgħodu? Wara l-Knisja. Pum, ġo UCA. Ħanajdlek, sinjura, intom applikaw xorta waħda u qabel ma tkun se tinqata' ejja rani. Minu l-perit? Ma nafx ħabib tat-tifla. Ismani, għajlu japplika u qabel tinqata' ejjew l-uffiċċju d-dar tiegħi u ġibu lista ta' min joġġezzjona. Orrajt, dott, issa xinajdlek, nibqa' nafulek. Grazzi, ibżax. Ejja jgħaddi l-permess u mbagħad nitkellmu. Grazzi ħafna, saħħa dott. Saħħa lilek. U ħarġet titbissem qisha rebħet lotterija u għadha ma tista' tgħid lil ħadd. Fil-kuritur tal-ispiżerija ma kienx ħatfadal pazjenti. Sellimt lil Merjen l-ispiżjara jienu ħireġ u dak il-ħin daqli l-mobile. Nispera li ma rridx imur xi vista dal-ħin. Hello? Intem? Rax qala l-baħar. Iva jew le? Ejja, hawn qiegħed. U dik kienet silta minn Kapitali ta' Wayne Flask li qiegħed hawn. Nistinek titħolaw? Kif inti Wayne? Nilab tajba. Nilab tikol? Mela, passoltu għandna ftit mistoqsijiet. Nibdew bl-ewwel waħda. Kapitali huwa bla dubju romanz f'waqtu.
F'dan iż-żmien ta' neoliberalizmu ixxellerat u stejjer u allegazzjonijiet dwar ħasil ta' flus, kontijiet bankarji anonimi u affarijiet koroħ oħra, huwa xieraq li kittieba Maltin jindirizzaw dan l-aspett kontemporanju ta' pajjiżna. Wieħed jistenna wkoll li romanz li jmiss ma' dawn it-temi ser ikun mimli sarkażmu xieref, mibeda u rabja lejn ċerti personaġġi prominenti fis-soċjetà Maltija. Li forsi mhux espliċitu fir-romanz hija l-attitudni lejn il-poplu innifsu. Hemm min isostni li kull poplu għandu l-gvern li ħaqqu. Taqbel? Assolutament le. Bħala sqarrija nara il-każ klassiku ta' sweeping statement. Kull poplu għandu il-gvern li jitpoġġa hemmhekk minn serje ta' fatturi, mhumiex biss il-vot finali, iżda selezzjoni tal-kandidati mhux Malta biss kif qed naraw anke f'bosta pajjiżi oħrajn, iktar m'għeddi żmien iktar qed tiftaqar. Nemmen li hemm forzi oħrajn apparti l-sempliċi vot tal-elettorat li Labour Wolf min jasal fil-gvern. Għandna korporazzjonijiet kif jeżistu f'pajjiżi Ewropej fl-Istati Uniti, korporazzjonijiet li jmexxu kandidati jew skjeramenti politiċi u jiffinanzjawhom jeżistu bejn ieħor l-istess ħaġa Malta wkoll. Hemm ir-rwol tal-medja li dan l-aħħar snin, speċjalment bil-medja diġitali, qiegħda iktar tfaqqar il-livell tad-diskors minn flok tipprova trawwem xi forma ta' diskors daqsxejn iktar intellettwali. U le, il-klassi politika kif qed l-ewwel ftaqret, jiġifieri naħseb illi ġeneralment il-poplu ma tantx jifdallu daqshekk għażla. Dejjem hemm l-għażla bejn the choice between two or more evils. Robert il-nazzjonalist minn Taslima u Daniel il-laborist minn Marsa Xlokk. Avversarji, kollegi u fotokopji ta' xulxin. Il-messaġġ ċar, m'hemmx għażla le? Xi fisser dan għall-pajjiż u għaċ-ċittadin ta' kuxjenza? M'hemmx tama, aħrab mill-pajjiż, fallit id-demokrazija. Fem dwar aħrab mill-pajjiż naħseb li jkolli kważi ta' kuljum ta' naqas darbtej kuljum. Fil-rigward ta' jekk falliċ id-demokrazija, demokrazija saret eżerċizzju fejn tivvota darba kull 5 snin u mbagħad in between tista' tmur tirrabja jew tikkomplementa dak li jkun fuq il-medja diġitali. L-eżerċizzju demokratiku bħala għodda narah pjuttost outdated, mhux aġġornat. Hemm pajjiżi li qegħdin jesperimentaw b'aġġornament tad-demokrazija, pereżempju deċiżjonijiet li jittieħdu f'ċertu raħali u f'reġun jitgħaddew permezz ta' focus groups ma' residenti ta' lokalità partikolari, il-politika partiġjana ma tindaħalx fihom dawn l-esperimenti u jkunu n-nies li jiddeċiedu x'għandu jidħol pereżempju f'abbosta liġi ġdid. Kemm f'Malta, kemm f'ħafna pajjiżi oħra dan il-forma ta' politika moderna ma teżistix, tinżamm jista' jkun moħbija, dejjem jiddeċiedi xi ħadd li għandu mandat jigverna, però probabbilment m'għandux mandat biex jagħmel ħafna mill-affarijiet li wettaqat li jkun fil-gvern. Ċ-ċiniżmu bil-forsi jidħol għax jienu naħseb ħafna nies oħra ossom pjuttost il-bot mill-proċess demokratiku u mit-teħid tad-deċiżjonijiet. Għandek id-dritt tivvota darba kull 5 snin, għandek id-dritt tgħid li trid Facebook, però ma tmexxix int. Aspett li jikkaratterizza ċerti politikanti f'kapitali huwa speċi ta' ċiniżmu li kapaċi jittollera u jiġġustifika kollox. Jideb f'wiċċ il-poplu, ser ta' fondi, tradiment u abbuż ta' fiduċja. Ċiniżmu ta' psikopatiku fi kliem ieħor, għalfejn huwa prominenti daqshekk f'kapitali u forsi fir-realtà. Forsi hemm toqba loophole li minna dawn il-karattri jgħaddu faċilment għal kmamar ta' tmexxija, jew hija forsi fiha nnifisha sintomu tal-istat tal-pajjiż. Mistoqsija daqsxejn diffiċli nweġibha. Iċ-ċiniżmu ta' psikopatiku qiegħed hemmhekk għax ċertu affarijiet jidher li ma se jittranġaw qatt. Naħseb ħafna nies li forsi rmow ċertu rbit li kellhom mal-politika partiġjana u ġenwinament kienu jistennew aħjar mill-klassi politika, gvern oppożizzjoni ta' ġifieri, fis-snin li għaddew, naħseb li baqgħu diżappuntati. Ma tantx nara soluzzjonijiet faċli din is-sitwazzjoni bil-forsi li niġu maħkum minn ċertu ċiniżmu. Għalkemm biex ngħid is-sewwa kapitali kien beda iktar bħala proġett ta' light humor nista' ngħidlu hekk imbagħad żviluppa f'rumanz sħiħ ta' kważi 50,000 kelma, inkiteb fi żmien pjuttost qasir
Mbagħad kien hemm avvenimenti oħrajn li ġraw matul wara li spiċċat il-kitba u waqt li nbagħat l-istampar illi forsi l-messaġġ tal-ktieb amplifikawh iktar milli stennejt li se jiġi amplifikat jien. Bid-dram sibna żejt u issa bir-romanz kapitali, it-tnejn prodotti fi żmien relattivament qasir, ismek qed jiġi assoċjat ma' vuċi letterarja politikament xettika, saqajja mal-art u li ma ġib rispett lil ħadd. Hemm kittiba oħra li mxew din it-triq, eżempju George Peresso bi Vjola, il-kulur tal-imħabba, satira fina fuq storja ta' mħabba bejn laburist u nazzjonalista. Għalkemm xorta mhux xirfa daqs kapitali bħala satira, kif tara lilek nifsek f'dan ir-rigward? Satirist li qed juża l-mezzi ta' pubblikazzjoni biex isemma leħnu, tkun xi tkun il-forma letterarja, jew vuċi letterarja emerġenti li sabet fis-satira l-ewwel motivazzjoni tagħha għall-kitba. Se jasal żmien u nispera mhux fil-bot wisq li ma nibqax nagħmel xogħol satiriku. Naħseb illi kelli ngħid bejn Kapitali u Sibna Żejt bejt u ieħor għedtu. Tnejn li huma jiġu bil-preġi bid-difetti tagħhom fil-rigward tat-teatru qed ta' kemm il-darba nibqa' nsostniha li mhuwiex il-forma artistika li jien iktar qrib tagħha, allura ma naħsibx li ġurnata mat-teatru fis-snin li ġejjin. Biex ngħid il-verità aktar ħassejtni komdu nikteb romanz, nispera Kapitali ma jkunx l-ewwel u l-aħħar, però fuq kemm se nagħmel iktar xogħol satiriku fil-ġejjieni anke għandi dubji tiegħi nixtieq eventwalment nagħmel xi ħaġa differenti. Taf xiex? Hemm le, ħadni le, però ċert li hemm kittieb oħrajn li forsi għandhom joqogħdu inqas lura milli jgħidu dak li jaħsbu u jagħtu iktar attenzjoni għall-kitba milli jagħtu attenzjoni lilhom infushom dak ċertu navel gazing li hawn fix-xena letterarja forsi bdew jaqtawlu ftit u verament jibdew anke huma jgħaddu ċertu messaġġ. Tajjeb, issa hawnhekk għandna daw il-kodba hekk tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Mela, mill-lista għażilt mill-librerja tad-dar għażilt Kill Your Friends ta' John Niven, awtur Skoċċiż forsi mhux daqstant magħrufa u Malta, huwa kittieb li għallimni nikteb ċertu direttezza u ċertu salvaġiżmu. Huwa ktieb ambjentat f'setting pjuttost reali huwa wkoll. John Niven kien scout ta' record label fl-Ingilterra, kien ta' kontratt lil Mogwai u mbagħad kien irrifjuta lil Coldplay u dirli anke lil Muse għalhom intom m'intomx tajbin xi dweq fikom. U mbagħad induna u stess li ma kienx daqshekk kien qala f'dak ix-xogħol u ntafal kitba. Dan huwa ktieb ambjentat fi żmien in-90s fl-Ingilterra fejn kien hemm xena tal-mużika pjuttost vibranti ngħidulha hekk u kienet jiddeskrivi parti mit-taħwit li kien isir li kien għaddej behind the scenes f'dik ix-xena u ktieb interessanti ħafna naħseb iktar ħabba l-intensità li kteb biha John Niven. Skoċċiż ieħor Irvine Welsh li huwa ġeneralment huwa ispirazzjoni kbira u influenza kbira fuqi. Għażilt Glue mill-kotba tiegħu kienet bej Glue u Marabou Stork Nightmares. Għażilt Glue għax huwa nħossu pjuttost attwali, jiddeskrivi l-istorja ta' erba' żgħażagħ mit-tfulija tagħhom sa meta jsiru adulti ġewwa Edinburgh u jiddeskrivu dak li għaddej madwarhom il-belt ta' madwarhom kif qed tinbidel sakemm jidħol fil-fenomenu tal-ġentrifikazzjoni, xi ħaġa li dal-aħħar tissemma ħafna fir-rigward tal-Belt Valletta wkoll. U ovvjament hemm anke kummentarju dwar żminijiet ta' Thatcher li nħossu interessanti ħafna. Għandna slip reġgħu saru velenużi tal-iżvela ġera? Huwa ktieb li meta ħareġ qed torrejt qed nasab mhux jinbiss l-istramp hawn Malta. Srib kien għalija kien forma ta' epifanija, kienet iddeskrivi l-rwol tal-business class fis-soċjetà Maltija u il-ġlieda bejn il-klassijiet illi naħseb bħala Elix jiena ma naħsibx li spiċċata u Malta. Irrelevanti minn dak li jippruvaw jgħidu ħafna nies li tippruvaw waslu xi forma ta' messaġġ ta' dan il-pajjiż jibqa' mifrud minn bosta angoli.
U s-srib naħseb li huwa dokumentarju dwar Malta li ma jispiċċat. L-aħħar wieħed huwa Estatu la Mafja ta' Marco Travaglio. Marco Travaglio huwa ġurnalist Taljan għal-qalbi ħafna u bniedem illi l-establishment Berlusconian u anke l-establishment ta' warajh wara bl-iktar mod possibbli. U qed meta jaqra dan il-ktieb jifhem daqsxejn iktar għalfejn. Għaw Malta nitkellmu ħafna dwar tissemma ħafna bħala buzzword il-kelma mafia state. Naħseb li ħafna nies li jużaw dan it-term ma jafux eżattament x'in il-mafja, x'tagħmel il-mafja u kif taħdem. U f'dan il-każ dan huwa masterclass ġurnalistiku jiġbor fih numru ta' sentenzi fil-qrati, numru ta' fatti li ġew verament, numru ta' sqarrijiet fil-medja ta' ħafna politiċi Taljani li jindikaw li kien hemm ftehim bejn il-Gvern Taljan u l-mafja sabiex il-mafja teħles minn personaġġi skomdi, bħalma kienu żewġ imħalfin Falcone u Borsellino, u l-Gvern ċertu kompjaċenza bejtu ieħor kellu ftehim jew ħallihom joperaw jew m'għamel xejn, ma m'għamel xejn biex jiġġieled ċertu affarijiet. U fatt li ġew fis-snin 90 li qed hemm reperkussjonijiet tagħhom l-Italja sal-lum, inkluż fuq ex-President tar-Repubblika li qabad jikdeb u ġie interċettat jagħmel ftehimiet ma' Ministru ta' żmien Andreotti, xi ħaġa veru tal-waħx għalija personalment, kif imbagħad il-Taljani stess, Napolitano stess, prova jiskredita lill-ġudikatura kienet qed tinvestiga fuq dawn l-affarijiet. Tajb ħafna, naħseb wasalna fit-tmiem, Wayne, grazzi ħafna tal-ġejt. Grazzi lilek. Aħna wasalna tmiem programm ieħor Wiċċ in Wiċċ, narakom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor u awtur jew awtriċi oħra.